L-installation li palissa hija esebita fil-kappella ta' Sentinella fiċ-ċittadella ta' Għawdex kienet oriġinarjament magħmula għall-Biennale tal-Arti Kontemporanja tal-Indina ta' sena un ofsilu. M'hemmhekk kien kont ħadd spazju partikolari ħafna, spazju interessanti li hija l-kappella illi llum hija parti mill-Mużew tal-Katedral. Imma li oriġinarjament kienet il-kappella tas-seminarju. U ġo fija din hemm kwadru importanti ħafna tas-seklu 18 li huwa kapolavur ta' Antoine Favre, juri l-Nunzjata. Jiena il-proġett tiegħi kien peress li l-Biennale li kien jisimha Christianity, Spirituality and the Other, li tnoħloq dialogu, li tnoħloq konverzazzjoni bejn il-ġdid, l-arti kontemporanja u l-arti akkademika jew arti li hija pjuttost antika. U rrit nuri ġifir ħaddan il-challenge, rrit nuri kif l-arti tal-lum tista toqgħod ħdejn mxogħlijiet ta' ċertu importanza. U fil-fatt ġifir dan huwa challenge li nħattu pjuttost bis-serjetà, ġifir anki il-kuluri, il-kompożizzjoni, anki it-tema. Allura jiena ikkreajt max-xogħol ta' Favre trittiku, għamilt żewġ kwadri li huma eżattament l-istess qis tax-xogħol oriġinali ta' Favre u jiena kkrejajt din il-kontinwazzjoni. U anki f'dik li hija ikonografija, f'dak li huwa suġġett. Għax il-Nunzjata fir-reliġjon Kristjana hija l-bidu li tħabbar il-miġġa ta' Kristu. Sa jiena minn hemmhekk allura din tħabbar ukoll il-mewt u tħabbar ukoll ir-reżurrezzjoni. Allura dawn iż-żewġ kwadri astratti sa ċertu punt għax hemm elementi li ifakruk pereżempju fil-biċċa xogħol li turi il-mewt hemm elementi li ifakruk fil-kuruna tax-xewk. U hemm allura il-passjoni u hemm u fl-oħra hemm id-dawl li ifakrek fir-reżurrezzjoni. Provajt li noħloq kontinwazzjoni, noħloq dan id-dialogu bejn il-ġdid u l-qadim, bejn dak li huwa fiss fil-post u dak li huwa imdendel, jiġifieri dak li huwa kważi effimeru, anki fl-ikonografija. F'dawn ix-xogħlijiet hemm ukoll li huwa b'saħħtu ħafna l-element spiritwali. Jiena rrid noħloq ukoll dialogu ieħor fuq livell differenti, x'inhu dak li huwa sagru u x'inhu dak li huwa spiritwali. Jiena bħall-artist ħdimt fuq ħafna temi differenti, però l-astratt għandu post partikolari f'qalbi, għax naħseb li verament jiftaħ ir-ruħ tal-artist. Jiena jekk hemm xi ħaġa li nemmen verament fija hija illi l-arti b'xi mod jew ieħor trid tirrifletti żmien. Għalkemm huma malli jarawhom l-udjenza malli tardaw xogħol tgħid dawn astratti, hemm elementi li mhumiex purament astratti. Jiġifieri għalkemm hemm ħafna l-elementa d-dawl li jiena nesperimenta ħafna fih u naħdem ħafna fih fix-xogħlijiet tiegħi jekk kienu huma landscapes, jekk kienu huma sewa x-xogħol ieħor tiegħi. Imma hemm elementi li ifakru pereżempju hemm il-kuruna tax-xewk, hemm id-dawl pereżempju fil-kwadru li juri r-reżurrezzjoni għandek din it-trasformazzjoni mid-dlam għad-dawl, kif ir-ruħ qiegħda tinbidel, U ma jfissirx li ma jkunx hemm ispirazzjoni minn xogħlijiet kbar, minn xogħlijiet oħrajn, għax jiena dejjem ovvjament jiena nagħlem ukoll l-istorja tal-arti, allura huwa suġġett li nafu sewwa u ikolli dawk l-elementi li ifakruni f'xogħlijiet oħrajn, li nieħu spunt minn xogħol ieħor, m'hemm xi ħażin li tieħu spunt minn xogħol ieħor, imma rridu nkunu kapaċi nittrasformaw dawk l-spunti f'xi ħaġa ġdida, f'xi ħaġa tajba, f'xi ħaġa kontemporanja u xi ħaġa li hija effettiva u b'saħħitha.